كيفت الراجل دارودو دارودو يوم عندها ببتيع من انجلترا كيف يجي يجي على الخبزة ودلت تنار تتراديزيوني يوهرة مالتية إما لو اللي يجي يمر ويمر جفون الخبزة مالتية شيء لبها الخبزة مالتية ما نسيبش الخبز تانا المالتي تمالتا عليها موش بحالو في الدنيا التورستي متى يجو يشم الفرن ويكف تشكى مفحر وانا لي خبز برا من مالتا بحالتانا بحالتا المالتي ما عندهمش وي فحروا حفنا جفيري ويادنا كمو طيب وهيك يعجبهم حفنا حسب لأوروبا تعمل كوميرتش بي اللي تحنى فيها وهيك كنت فهم ذولا فريت L-Unjoni Ewropea taħdem biex kull pajjiż membru fosthom Malta iżomm u jsaħħaħ it-tradizzjonijiet, id-drawiet, il-kulturi u l-iker rispettiv tiegħu. Minkejja ċokon tagħha, Malta hija miżawda bit-tradizzjonijiet u snajja li huma partikolari u mfittxija ħafna speċjalment mit-turisti, bħalmija s-sena tal-Furnar. Jiġġennu l-barranin għal-ħobż tagħna. Iltqajna ma' Jason Vella. Li ta' kull jum issibu jterra fil-forn li huwa l-mimmi tajnejh. Alright, bon, ġusi għaw. Alright, ajja, dola għadu. Ir-riħa biss tal-ħobża Maltija ħirġa mill-forn taqsam lek qalbek. Bilha li nsiru nafu aktar dwar din is-sena u x'impatt kellha l-Unjoni Ewropea, tħallna ngħidu kelma mal-furnar Jason u Gianluca, żagħżugħ li qed jieħdaq qatid. Minn ġal-magna ġal-kaxxi u minn ġal-kaxxi ġal-mejjilla. U jisu għara t-litsijat t-bdiħux. Nardna bieċuħobs bizzajt jawek, bil-mental ma' n-tħobs tal-antika najdu jinnu kun rridu. T-tifem, mental-mal t-prop jawx, bizzajt u għek tajja, pux jinżilla kasil. Nħallat nħaltu ma' kollox. Le, jinn najt li ma' bħalux, għabs tal-malti, kullħat jidġennan għalijax. Jilla għal wieħed, per eżempju, fiħna ħdem u lilu nfittax, impartu ma' l-laħam għalijajn. Aħna, il-familja tagħna minn ta' kalċaħna. Bida għanna n-noti għaj dis-sena u t-sijietu l-kuxini bħajna għaddejjem fuq dejjem dis-sena, tifem. Missieri kellu kienu kun għarrasu, kienu konna fuqhom bid-dar kollha xu dejjem ġifieri bħajt imħarġim kollha ħoti bkollha. Bħajna dis-sena bħajna naħdmu f'dis-sena hux. Ma nuf nagħmel xejn iżjed. Isna kollha minn ta' ġewwa kważi. U jisnejja tid-dar għalija jien hawnhekk, tifhem. Għandi 20 sena u rendi. Dejjem moħħti jew niġri u dejjem tlaġġo dis-sena meta kont żgħir. Dejjem sena bqajt nikber ġo fija, ma stajt inbiddilha qatt. Tieni dar tiegħi nista' ngħidu għax jekk mhux hawn id-dar inkun. U mbagħad ninżel naqriet magħha fil-qogħdu u dejjem nidħolla hawn ġew biex nipprova dejjem nitgħallem xi ħaġa, dejjem nitgħallem. Kont l-iskola, bħal da' żmien eżempju l-festi tal-Easter, festi tal-Milied, festi kull festa li jkolli niġi hawn, kemm jista' jkun weekends. L-unika ħin li jkolli niġi nqatta' hawn biex dejjem nitgħallem, niftakar fuq kaxxa antika, nitlaw biex nlaħħaq mal-mejda. Minn ta' seba' snin qbad niġi hawn hekk. Dejjem nitgħallem, dejjem titgħallem, illum il-ġurnata nista' ngħid kapaċi ngħallem għan-nies. Għom xil-ħamsa għafimni jint. Nizzaz għal-marsa xid l-attanta xie ġimel mun hubbalati għawek. Għambat nġilaw bil-moto xu bista bħana nibda xolti għaj. Kollu wahda fil-ħodu ta' ħamix kajer minn dazzar. Għambat naġen 50 kilo fensi, namlu l-qata l-ħmira. Għambat naġen naġen uħra tal-Malti. Għaw ħafna zazax mill-lum il-ġurnata li għetim marru ħafna l-skola. Mux nejdak li miex tajba l-skola, l-iskola dejjem l-aħjar ħaġa u li titgħallimha, imma snajja Maltin ma tistax taqtaħħa laqqas għax hi tradizzjoni antika bħal mis-sena tal-ħobż. Tistieq sodisfazzjon tara x-xogħol tiegħek eżempju tkun aġintu inti, taraħ jikber, taraħ isir, toħroġ ħobża kif għandha toħroġ u tiġi għandek is-sodisfazzjon li għamilt il-pass tajjeb u li ma żbaljax la flaġina la f'xejn. Qatt ma tlaqt li nitlaqa' għax sena sabiħa fiha tbatija ma sena sabiħa. Fimna naqa' fis-sajf itgergar naqgħux. Tkun tittinaqlaqgħu ġew. Anke fix-xitwa tuqgħod tittinaqlaq, fix-xitwa tittinaqlaq iktar anzi. Ħobba l-iskorċa x'laġin jagħmel l-iskorċa hawnhekk. Qed tifhem, fis-sajf pelletenza, eh? Fejn qed tajjeb kollox fejn kollox fih it-tbatija tiegħu hux.
jibsaw ġili ngħid bejni nitlaq ma nitlaqx għax x'inqal problema jkollok hu bħal kulħadd. Imma wara kollox dejjem tgħid sejjer titlaq imma titlaqgħat għax tkun marbuta is-sena ma' qalbek. Kif konna fil-forn staqsejna lil Jason u Gianluca dwar x'jaħsbu fuq l-Unjoni Ewropea. Fimna l-Ewropa għandha qed tajjeb u l-ħażin hux. Mhux kulħadd aħna ma nistgħux forsi nħaltu ruħna mal-barranin, nittifhem. Allura fejn hu l-Malti fejn tortu fejn mhu tortux hux. L-Ewropa tajba ħafna. Nara wajna t-turizmu jiġu ħafna turisti. Anka jgħidu l-ħobs Malti ma jgħidulek ħobza bħal di m'għandix fil-pajjiż ta' fejn ikunu ġejjin huma. Il-ħobza Malti għax tibqa' l-aqwa waħda. Minn barra l-ħobza Malti hija Malta għandha diversi riċetti u prodotti tal-ikel distinti bħal ngħidu aħna l-figolla, il-prinjolata, it-salzet Malti, il-bigilla, il-ġbejna, l-imqaret u l-pastizzi. Madankollu sa issa ma jidhirx li hemm prodotti tal-ikel Maltin fil-lista tal-Unjoni Ewropea li tipproteġi l-ismijiet speċifiċi ta' prodotti li jkunu ġejjin minn reġjun jew żona partikolari fl-Ewropa. Iċ-ċertifikazzjoni tingħata wara proċess rigorus ħafna li fih irid ikun aċċertat li l-prodott li proċessar u l-preparazzjoni tiegħu jsiru f'reġjun jew żona speċifika. Eżempju, iż-żebbuġ Kalamata li huwa ċertifikat bid-denominazzjoni tal-oriġini protetta magħrufa bħala PDO ingħatat għaliex il-prodott huwa tar-reġjun ta' Kalamata fil-Greċja. Intant qabel ħallejna l-forn edna kelma wkoll fuq l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' inqas minn xahar ieħor. Fil-25 ta' Mejju u jiena sejjer nivvota. Vota biex dejjem tara lil pajjiżek mal-aqwa pajjiżi l-awġu l-Ewropa hux. Tarwa dejjem miexja l qudiem. Fil-25 ta' Mejju li ġej għandna mmorru nivvotaw għall-elezzjoni tal-Ewropa, forsi konna xi jgħinuna le nivvota hux, nivvota. Kbiri nagħmlu hux. Meta bdejt nistudjata 13-il sena bdejt ninduna li tmur li lin mill-aspett finanzjarju, mhux biss kif jitqasmu l-flus, mhux biss kif nibbaġitjaw il-flus, imma wkoll tħares lejn l-aspett soċjali, lejn l-aspett ambjentali. Meta nħarsu lejn id-deċiżjonijiet kif għandhom jittieħdu bħal ekonomisti, mhux biss naraw kif dawn jimpattaw illum il-preżent, imma kif jimpattaw ukoll il-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Bażikament il-bniedem huwa fil-qofol tal-ekonomija. U għalhekk hija xi ħaġa li dejjem kienet tinteressani kif dejjem ħanippruvjaw il-kwalità tal-ħajja tal-bniedem. Meta nitkellmu fuq mobilità tan-nies mhux biss il-mobilità ta' ħaddiema, ġifieri li ħaddiema jistgħu mmorru jaħdmu barra minn Malta jew barranin jistgħu iktar faċilment jiġu jaħdmu Malta, però mill-mobilità tal-istudenti jiena dik ibbenefikajt minnha kemm fil-masters kif ukoll fid-dottorat tiegħi. Dan kollu għeni biex nfassal il-futur tiegħi kemm bħala ekonomista kif ukoll bħala lecturer fl-Università ta' Malta. Il-wol tal-MPs huwa li waslu leħinna fuq livell Ewropew, pereżempju bħalissa qegħdin jaħdmu biex inżommu l-kompetitività tagħna f'setturi bħas servizzi finanzjarji li huma importanti ħafna għall-ekonomija Maltija. U għalhekk huwa importanti li nivvotaw fl-elezzjonijiet li ġejjin biex nassiguraw illi jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet fl-interess tagħna.